Din polet gafa. Xaktarx tafuha aktar bħala Paula. Iżda jaf ma konċ taf li kella rabta speċjali ħafna momma Antoinette. Kelli xi ħaġa mommi li diffiċli biex nispjega fi kliem. Jina ommi kienna bond unika, ġifieri kulħadd omm hija speċjali għalih, imma il-mod kif kont jiena ommi minn dik kont żgħira ġifieri mhux għax ommi fl-aħħar kienet marida, kienet fi speċjali, ġifieri aħna dejjem flimkien, kull fejn immorru dejjem flimkien, jekk nsir fejn noħodha miegħi, jekk nixtieq ma' sħabi noħodha miegħi, kelli ommi kaxxa infernali, allura stajna nikkombinaw tajjeb jiena u hija. Ħames snin ilu, saħħet Antoinette bdiet mullura. Kont ngħid lha ma għandna bżonn immorru l-isptar, għandna bżonn kif tgħid le saħja dili saħja dili. U meta għandna l-isptar għandna l-aħbar li ommi wfqu l-klewi, ifhimni kienet literalment bomba taqa' fuqek, ma tkunx taf x'se jiġri, ma tkunx taf se jsir, x'inhuwa trattament, ħaġa oħra. Il-bond li kellna sa l-ewwel ġimgħa ta' Novembru ta' 2018 kienet kbira ħafna. Minn dik il-ġurnata li jommi daħlet l-isptar, il-bond mhux triplata, ġiet iktar ma tistax tispjegaha. Antoinette damet ftit aktar minn 4 snin ġejja u sejra l-isptar, imma matulhom ir-relazzjoni ma binta Paula komplet tissaħħaħ. Il-mart ikisrek u jaqdek ukoll, ġifieri di mhex tixjina waħdi għax hija l-familja kollha, ħuta, missieri, oħti, l-ħbieb tagħha. Fi frar tal-2023, Antoinette Gaffa temmet il-vjaġġ tagħha f'din l-art. Provajt li l-aħħar 4 snin ta' 3 xhur ta' ħajja ommi mhux inżomma ta' reġina, tagħna iktar minn reġina. Provajt kollox, għamilt minn kollox, ma stajtx insalvaha. Sena qabel mietet, professur irrakomanda lil Polet biex tikkuntattja l-hospice. Ġieli kont smajt bil-hospice, ma wkontx naf il-hospice x'jagħmlu. Kien qal li daw jieħdu ħsieb in-nies b'kura kura paljattiva, aqqas dik ma kont naf x'inhi kura paljattiva jien. Qal li meta f'termini ta' mediċina ma jkunx hemm iżjed x'jista' jsir. Ifimni kien xok kbir, għax jekk ix-xok ta' Novembru tal-18 kien kbir, dan kien ix-xok terminali, fimt, ġifieri. Mela ommi vera waslet fl-aħħar, jien kif nista' l-ommi ngħidla ara t-tazza nofsa mimlija meta issa mhux vojt issa qas-tazza m'hemm. Fost dak il-flagell kollu, il-professjonisti tal-ħospis ġabu ħafna wens u tama. Ġi xi ħadd illi qas jafek minn Adam. U jċempillek. U jgħidlek kif intom. Xant kemm żomm minnaħa tagħna. Ħalli ġu narawkom naqra. U dik kienet ara jien ngħidlhom kieku jien nipproponi li nsemm hospice jinbidel. Għax hospice għalija ma fihx meaning ġo moħħi. X'int tara kelma hospice, x'tfisser hospice. Jiena kieku nagħmilhom anġli ta' dinja. Hekk insemmihom, għax hekk qed nifhem li xi ħaġa kbira, xi ħaġa ġifieri kieku jiena nista' nibdilhom l-isem, insemmihom anġli ta' din id-dinja. Bl-affarijiet żgħar illi għalija kienu d-dinja, talment wax tgħid sodda inni. M'għandekx affarijiet ta' barra minn hawn. Imma b'dawk l-affarijiet li tawn id-dinja u ommi l-aħħar ftit xhur ta' ħajjitha sa tettejxhom komda d-dar b'inqas sforz fiżiku, għax dar fim di kienet wasli fissat li rrid nerfaħħa biex anke tqum. Imma jekk jien tawni sodda, di ma rridx intellaħħa minn duda, se ntellaħħa minn bil-qiegħda.
Għaw dawn huma affarijiet illi forsi ħadd tort jgħidulhom. Dix ħaġa qed tagħmel għax tawa sodda. Dix ħaġa qed tagħmel għax tawa l-affarijiet għal ġol-kamra tal-bar. Meta inti tkun għaddejja minn dawn l-affarijiet. L-inqas ħaġa illi għal jekk ma tkunx għaddej minnha mija xejn huma iktar mid-dinja. Ommi meta kienet tkun hawn xi ħsieb tagħmilli. Daw ma nafx minn bata li hom jien. Imma mlalla ġew kienet tagħmilli, allura ħarf tiċċur ta' ħajja ta' ommi kienet fit-tajjar bis-saħħa tagħhom. U jien ma nistaqat nieqaf nirringrazzjahom. Qatt sal-aħħar nifsa ħajti irid nibqa' nirringrazzja l-ħospis. Għaliex vera, it-triq ma kienx twila mal-ħospis. Mill-Lulju sa frar. Imma daqs li kieku kienet mill-ewwel ġurnata li mardet. Jien ommi dejjem kienet tagħti. Minn du konna zar dejjem tellatna rridu natu, rridu inhennu, rridu nejnu. Għad f'mit sena ma kont naħseb illi jien ħani juħu xi ħaġa lura. Saint Michael Hospice, naf li bl-imħabba naslu.